Dun David Muscat, is-saċerdot kontroversjali u daqsxejn eċċentriku. Għandin tirrapportawni xil-risqof jibella u bloski. Ix-xijate, u kemm hawn assistit kattolċi hawn. Jien kelli niġi b'ewwel tal-għażel tal-liftuli. Ofstanar xogħol u raħda, imma niġi jien għax titkellem bħala naqdu. Ta' 18-il sena prova jidħol is-seminarju biex isir qassis, imma ma aċċettax, għalulu li m'għandux vokazzjoni. Wara dakinhar daħal skriva mal-gvern u qabad jinnamra. It-tfajliet kienu jiġru warajh imma ma tantx kien isaddat magħhom għax f'moħħu dejjem kien itektek il-ħsieb tal-qassis. Da ritratt ħadu ftit wara li baqa' dieħel ġo siġra bil-karozza ta' missieru. Il-karozza kien ħadha biex jabbi tfajla u hu ġej lura d-dar ħabat. Twilet u trabba l-mosta u huwa li żar fost sitt aħwa u tewmi moħħtu Mary li llum hija avukata. Għal xi żmien kien jilgħab il-water polo. Missieru Gianni kien kok man Navy Ingliża u xtaq li jibnu David jidħol jaħdem il-bank. Imma David ma rridx, għalih il-flus kienu maħmuġin. U taħt is-siġar tal-ħarrub u ż-żebbuġ ta' Witil-Għasel jibqa' jħoss is-sejħa l-saċerdot. U meta jagħlaq 23 sena jerġa' jipprova jidħol għall-qassis. U di darba jaċċettawh. Hawnhekk waqt purċissjoni, meta staqsejni għalfejn qed igiddem xoftu qalilna li aktarx kien irrabjata x'qabbiżilu xi ħadd. Hawnhekk waqt purċissjoni oħra qed iġorr is-salib tal-kleru. U llum hu stess jammetti li vera hu s-salib tal-kleru għax il-kleru għandhom salib bih. Hawnhekk is-seminarju. U iva sewa rajtu, dak ta' warah l-Arċisqof Charles Cicluna li dakinhar kien għadu qassis jaħdem fis-seminarju. Fil-ġurnata li suppost se jsir qassis, David jimrad bil-ġidri rieħ. U waqt li sħabu qegħdin fil-katedrali siru qassisin, David qiegħed l-isptar jiġġieled għal ħajtu. Imma jfiq, u ftit ġranet wara fid-29 ta' Awwissu 2001 jiġi ordnat qassis mill-Arċisqof Giuseppe Merċija. Hawnhekk qed iġorr ħmara żgħira. U hawnhekk qed iġorr il-ktajjen f'purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira. Iħobb il-festi u jaħdem in-nar, u dan ftit min-nar li ħademu. U 10 snin ilu ġie f'Xarabank joħodha kontra l-Knisja stess wara li ħarġet dokument biex tikkontrolla l-marċi u l-briju fil-festi. Diddit nix fija ħażin li tesprimi il-briju b'modna. Ta' xfija, ta' xiridna aħna. Funeral, da jridna. Dan id-dokument, jekk jiġi attwat, sajbiet l-nies mill-qassisin. Dak li sajbi. Sa joħloq edewa għal xejn. Hawnhekk f'San Valentino qabel ħareġ qaddes, dakinhar u dinja storja vera fl-aħħar tal-Qudiesa li n-nisa tom waħda minn dawn il-wardiet u lill-irġiel tom Panadol. Illum jieħu ħsieb kappella l-mosta jisimha tal-Isperanza. U bħalma kien jagħmel dari fejn trabba wara li qaddes filgħodu jmur jaħdem bħala bidwi fl-għelieq tal-familja f'Witil-Għasel. U fil-fatt iħobb jgħid li hu jaf ikun l-aħħar bidwi f'Witil-Għasel. L-aħħar bidwi Witil-Għasel. Sinjuri, live u b'mod esklusiv il-lejla magħna f'Xarabank Dun David Muscat.